Waqt li l-kumpanija Ena Malta ċaħdet allegazzjonijiet u rapportati fit-Times l-erba' fejn ingħat li rifjutat tgħaddi informazzjoni skont talba lil ġurnalisti tagħha skont l-att tal-informazzjoni ħilsa, il-Partit Laburista kkundanna lil Partit Nazzjonalista li kien maġġel jirkeb fuq l-istess gideb biex jikseb punti politiċi. L-Ena Malta referiet għal rapport fit-Times fejn ingħat li ġiet imċaħda minn kopja tal-kuntratt tal-impjant tal-enerġija, billi qalet li hi fl-ebda mument ma rrifjutat li tgħaddi l-informazzjoni. Anzi talbet għal kjarifika li l-istess gazzetta dwar liema perjodu kienet qed tirreferi peress li ma ngħatat l-ebda indikazzjoni u dan biex tkun tista' twieġeb b'mod preċiż u effiċjenti mingħajr ħela ta' riżorsi. Bekk, l-Ena Malta tkun tistieden lit-Times biex f'data u ħin maqbulin tkun tista' tmur direttament tarhom. Fuq din l-allegazzjoni infondata rikeb il-Partit Nazzjonalista li prontu bla ma qis anke l-konsegwenzi bħas-soltu affiġa u ħareġ ikkundanna. Għal tali attitudni reaġixxa wkoll il-Partit Laburista li nnota kif l-hekk imsejħa tattika tal-partit ta' Bernard Grech inna narawha żmien, tant li anke konferenza tal-aħbarijiet għamel fuq aħbarijiet foroz biex imbagħad waqaf il-muta meta l-fatti gidbuh. Anke wara l-ispjega tal-Ena Malta, il-kellim ta' Bernard Grech ħareġ stqarrija giddieba u l-Partit Laburista qal li dan jikkonferma kemm il-Partit Nazzjonalista m'għandu ebda pjana s-settur tal-enerġija li f'stqarrijiet ta' malajr jew proposti nofskedda biex imbagħad jispiċċa jaħbihom għax jikxfu x'ċassew jemmen. Il-Partit Laburista nnota li ewlenin fost dawn kien hemm dik li jilliberalizza s-suq tal-enerġija b'riżultat li spiċċa jolli l-kontijiet tad-dawl għall-familji u n-negozji. Dan b'differenza minn Gvern Laburista li refaqu l-pis tal-inflazzjoni fis-settur tal-enerġija biex il-poplu baqa' b'kontijiet stabbli. Minn barrek, ingħad li l-Gvern Laburista kontinwament jitkellem biċċu bil-qudiem dwar il-pjani tiegħu fis-settur biex imbagħad jimplementhom. L-istqarrija temmet tajt li min jaħbi l-informazzjoni u dak li ilu snin jikser il-liġi u jinjora estensjoni wara oħra biex ma jippubblikax il-kontijiet finanzjarji awditjati tiegħu.